Is-saħħa u s-sigurtà tal-konsumaturi kollha, b'mod partikolari tal-konsumaturi żgħar fl-età u li jkunu għadhom mhumiex konxi tal-perikli, għandhom jingħataw attenzjoni massima. U għalhekk li l-Gvern nieda proċess ta' konsultazzjoni immirat biex jisma' lil partijiet kollha konċernati, b'mod partikolari lill ġenituri u lil dawk li investew u joperaw ċentri għall-logħob ta' tfal fuq ġewwa. Wara dan il-proċess ta' konsultazzjoni, l-istandards li se jkunu introdotti se jkunu mmirati biex jitħarsu s-saħħa u s-sigurtà f'dawn iċ-ċentri għall-logħob ta' tfal. Fuq talba tal-Kummissarju għat-tfal, l-Awtorità Maltija għall-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur faslet abbozz ta' standards li għandu jservi ta' gwida kemm għal min jopera dawn iċ-ċentri kif ukoll għal min jagħmel użu minnhom. Il-Ministru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili Helena Dalli qalet li l-istandards weħidhom mhumiex se jgarantixxu s-saħħa u s-sigurtà tal-persuni li jużaw dawn il-faċilitajiet. Għaldaqstant, hemm bżonn li bħala soċjetà mmorru lil hinn minn hekk u niżguraw li dawn il-linji gwida jsiru obbligatorji skont il-liġi u li ovvjament ikunu nfurzati. Għanna il-rapport li qed jiġi propost mill-MCCAA u issa dana il-rapport sa jkun mniedi fil-pubbliku ħalli min huwa interessat jagħti l-ħsibijiet tiegħu fuq. Min-naħa tagħha, il-Kummissarju għat-tfal Helen D'Amato qalet li huwa importanti li jiġi mħares id-dritt tat-tfal li jgawdu minn faċilitajiet fejn huma jistgħu jirrikreaw ruhom u li dan jagħmluh f'postijiet li joffru ambjent sigur. Il-konsultazzjoni hija miftuħa sal-aħħar ta' Settembru.